Paċi magħkom ħbib tiegħi. Nittama li tinsabu qawwijin u sħaħ. Xi drabi fil-ħajja tagħna issib min jagħti timbru lil xi ħadd b'mod li dan tibqalu. Dan jiġri meta xi ħadd jagħmel xi ħaġa ħażina u allura wieħed jibqa' jiftakarlu il-ħażen jew il-fawl li jkun għamel. Jew nkella jiġri wkoll li għax wieħed ma jkunx tal-istess livell, allura x'jagħmel? Jipprova imaqdar lil dik il-persuna ħalli tiġi daqsu. Dan ġara l-istess lil Ġesu. Fil-Vanġelu li sejrin nisimgħu f'dan l-14 il-ħadd ta' matul is-sena. Ġesu mar f'daru fil-pajjiż tiegħu Nażaret u hemmhekk tant aġġibhom lin-nies bid-diskors li jagħmel u bil-mirakli li kien qiegħed jagħmel. Imma n-nies x'bdew jgħidu, araw, bdew imaqdru lil Ġesu il-għala għax dan bdew jgħidu dan mhux bin Marija, uħutu ma nafuhomx kollha hawnhekk, u dan mhux bin il-Mastru Daxxa, speċi ridu jgħidu, speċi dan ma marx università, ma tallimx, allura minn fejn ġabu dan it-tagħlim kollu. Ekku ħbib tiegħi bdew jgħiru għalih u allura bdew imaqdruh u għamlu bħal dik l-istorja ta' Esopu. Meta il-volpi ma setax jilħaq l-għeneb, x'beda jgħid? Il-volpi beda jgħid li l-għeneb qares l-istess bdew jgħidu dawk in-nies ħbib tiegħi. Din il-ħaġa kemm tiġri. Għax ħadd ieħor ikun kapaċi aktar minna, allura nippruvaw immaqdruh u nbaxxuh ħalli ma nidrux li aħna dgħajfa, li aħna inqas minnu. Niftakar aħna l-patrijiet konna mmorru inqarru ġewwa kumpanija u niftakar kien hemm wieħed raġel li ma kienx jaf jitkellem però jidaj kien jafeb l-eruq u xniexel. U niftakar darba fost l-oħrajn dan ir-raġel fettillu, sintendi bil-grazzja ta' Alla kienet warajh, fettillu mar Medjugorje għal kurzità. Imma hemmhekk Alla sabu għax Medjugorje għamel bidla ta' vera. Għamel rara ta' vera mhux rara biex wieħed jitqarben, rara tal-ħadd le, imma rara ta' bidla tal-qalb. U meta ġie lura fil-break lil sħabu x'kien jagħmel? Kien jiġborhom u kien ikellimhom dwar x'għamlet il-Madonna miegħu. X'bidla tal-qalb tagħtu il-Madonna. Ħbib tiegħi imbagħad meta kien iwaqqaf lil xi ħadd mid-daħ, x'kienu jagħmlu biex jagħtu xturhom, kienu jfakrulu dnubu u kienu jgħidulu mela nsejtu żmienek meta inti stess kont tidaj u tidaj bl-aħrax, ekku ħbib tiegħi. Dawn biex speċi iġibu skuża tad-da tagħhom kienu jfakruh fid-da tiegħu. Imma ħbib tiegħi illum il-mulej permezz ta' din il-liturġija tgħidilna biex ikonna doża qawwija ta' umiltà. Għax irid ikollok umiltà biex wieħed jammetti iva li qiegħed fl-iżball. U t-tieni li wieħed jiftaħ qalbu għall grazzja ta' Alla. Kelma tajba hija dejjem tajba, tiġi minn fejn tiġi. U anki jekk tiġi mit-tfal jew inkella tiġi minn xi persuna li aħna ma nistennewix minn għandu, imma meta kelma tkun tajba, allura Alla jkun qiegħed jistedinna permezz tagħha biex indawru ħarsitna mill-modi ta' dnub u ngħixu ħajja ġdida ħbib tiegħi. Jekk nagħmlu dan, il-mulej jagħtina slim. Tislijiet mill-għolja taż-żebbuġ ġewwa Għawdex. Paċi u ġid. Saħħit u bħal dejjem stay safe u kunu mbirkin ħbib tiegħi.